La int qed tgħin lil pajjiżna ikollu arja aħjar, int li għandek karozza elettrika, int li tixtieq li jkollok karozza elettrika, lilek aħna se nwiżnuk biex ngħinuk ħalli tagħmel dan il-pass għal ġid tal-ambjent ta' pajjiżna. Din hija biss waħda minn diversi proposti li qed jimbotta l qudiem il-Partit Nazzjonalista fejn qed ikun imwiegħed li Gvern Nazzjonalista jraħħas it-tariffa ta' matul il-lejl għal karozzi elettriċi minn 13 cents għal 10 cents 5, roħs ta' 20%. U wara li l-ħadd il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg preżenta din il-proposta, kienu posta reazzjonijiet pożittivi li waslu kemm minn familji u anke minn nies fl-industrija, pożittivi wkoll reazzjonijiet ta' esperti fil-kamp mediku għaliex l-inċentivar ta' vetturi elettriċi jfisser ukoll arja aktar nadifa u inqas problemi respiratorji. Il-ħadd li għadda Bernard Gregg għamel aċċenn partikolari fuq il-qasam tal-enerġija fejn saħaq li l-enerġija għandha issir parti essenzjali mis-suċċess li flimkien nistgħu niksbu fil-futur u proposti bħal dawn qed juru biċ-ċar li Gvern Nazzjonalista jista' verament jagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies. Bħalissa hemm skema tal-Eni Malta biex min għandu karozza elettrika jista' japplika għal dik li suppost hija rata preferenzjali matul il-lejl in-night tariff. Iżda, din is-suppost night tariff min night tariff xejn, dan għaliex b'13 cents għal kull unit li tuża biex tiċċarġi l-karozza tiegħek qed tispiċċa tħallas ola mill-irħas tariffa ta' matul il-ġurnata taħt Gvern Nazzjonalista. Dan kollu se jinbidel. Minn flok 13 cents inti se tħallas 10 cents 5, 10 ċentesmi u nofs taħt Gvern Nazzjonalista. Dan ifisser traħħis ta' 20% fuq ir-rata li inti qed tħallas illum. Bernard Gregg qal li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem fuq aktar proposti sabiex il-poplu Malti u Awċi ikollu l-irħas kontijiet u l-iktar arja nadifa possibbli.